Is-sospensjoni tad-direttur tal-ħabs Alex Dalli mhix biżżejjed jekk il-Ministru Byron Camilleri ma kellux is-saħħa li jieħu deċiżjonijiet dwar Alex Dalli biex jirreżenja, mela llum għandna konferma li l-Ministru tal-Intern mhux b'saħħtu għax ma jridx jew ma jafx jieħu deċiżjonijiet. Hekk stqar l-editorjali ta' The Malta Independent illi analizza s-sitwazzjoni kurrenti tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u li fakkar li Alex Dalli spiċċa issospenda lilu nnifsu wara 14 il-mewta f'Kordin. Bil-Ministru Camilleri għadu qed jgħid li ħafna minn dawn kienu imwiet naturali. The Malta Independent staqsiet jekk għadx il-Ministru Camilleri talabx lil Dalli biex jirreżenja u saqsa wkoll se jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela fuq din is-sitwazzjoni li issa ila snin fuq ħoġru. L-editorjal kompra li s-sitwazzjoni ila tberraq għal numru ta' snin kif kontinwament qed jinħarġu rapporti ta' azzjonijiet estremi fil-ħabs fosthom fiż-żamma tad-dixxiplina. Ħafna ex-priġunieri tkellmu fuq l-abbuż fiżiku fuqhom u dak mentali b'kultura ta' biża' li jitterrenja fil-ħabs. Tantu hekk li kienu bosta dawk li għażlu li jneħħu ħajjithom bidejhom. L-Independent qalet li minkejja dawn l-imwiet Alex Dalli bħal donnu jibqa' protett. Intqal ukoll li fl-aħħar xhur rajna manuvri ma jitwemmnux bl-istazzjon laburista jipprova jesponi l-identità ta' ex-priġunier li tkellem ma' Net News biex il-medja ta' Robert Abela spiċċa ċandret fake news. L-editorjal qal li nuqqas stazzjoni fil-konfront ta' Alex Dalli hija inkwetanti. Is-sospensjoni tiegħu innifsu hija ta' tħassib u l-inċertezza f'din il-faċilità qed tkompli tikber.